L-Aġenzija tal-Għajnuna Legali għamlet pass storiku bl-iffirmar tal-ewwel ftehim kollettiv tagħha, pass li mhux biss isaħħaħ il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema, iżda jkompli jkabbar l-irwol soċjali u istituzzjonali tal-Aġenzija fil-qasam tal-Ġustizzja f'Malta. Il-Ministru għall-Ġustizzja u riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard li presjeda l-iffirmar qal li dan il-ftehim jirrifletti l-viżjoni tal-Gvern għal Malta aktar ġusta u moderna fejn il-ħaddiema jkollhom rispett u kundizzjonijiet xierqa. Li huwa sinifikanti ħabba l-fatt li minn issa l-qoddim għandna bażi fuq xi nistgħu nkomplu insaħħu lill-Aġenzija ma fuq kollox insaħħu l-kundizzjonijiet ta' dawk kollha li joffru l-ħidma tagħhom fih dan din l-Aġenzija. Fl-aħħar snin l-Aġenzija tal-Għajnuna Legali kibret b'mod sinifikanti fejn illum toffri servizz ta' aktar minn 50 avukat fuq oqsma differenti. Barra minn hekk l-Aġenzija nediet inizjattivi edukattivi u informattivi fil-komunità u fl-iskejjel biex tissaħħaħ il-kuxjenza dwar id-drittijiet legali. Il-Ministru Attard żied li l-pass li jmiss ikun it-trasferiment tal-Uffiċċju tal-Avukat tat-Tfal taħt il-mandat tal-Aġenzija, bidla li se tespandi s-servizzi legali favur it-tfal u l-protezzjoni tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Bruno Zara qal li dan il-ftehim jara fix-xogħol ta' tim impenjat u motivat filwaqt li s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġeja sostna li dan il-ftehim jagħti struttura u stabbiltà lil ħaddiema li jagħtu servizz essenzjali lill-pubbliku. Li permezz tiegħu rajna x'inhu l-benesseri tal-impjegati fih dan l-Aġenzija sabiex ovvjament nkunu nistgħu nimmotivaw iżjed l-impjegati ħalli jkomplu jevolvu fil-karriera tagħhom ukoll. Huwa l-ewwel ftehim li ħajati struttura, kundizzjonijiet u pagi lil dawn il-ħaddiema li qegħdin dejjem jiżviluppaw bħala dipartiment.